Id-difiża kienet talbet ix-xogħljiment tal-ġuri dwar il-qtil ta' Galalli iżda l-qorti ddeċidiet li l-proċess għandu ikompli. Dan l-iżvilupp seħħ wara li fl-aħħar sigħat id-difiża kienet qajmet dubji dwar kemm il-ġurati kienu jinsabu f'sikkithom hekk kif 5 minn 9 ġurati kienu ma jifilħux. Minħa l-oħra l-prosekuzzjoni qalet li tħoss li għandu jsir eżami minn tabib ieħor sabiex tingħata opinjoni oħra lil qorti dwar il-kundizzjoni medika tal-ġurati. Kien l-ħabta tas-sija meta t-tabib Edward Carubino xehed li l-ġurati jinsabu stabbli u f'qagħda illi jistgħu jkomplu jisimgħu x-xhieda fil-ġuri. Meta komplew il-proċeduri xehed sit il-ħanut fejn kien jaħdem Kurt Grech u qal li kien konxju li Grech kellu wilt ma' Jessica Bilocca u kienu għaddejjin minn xi inkwiet minħabba l-minuri. Qal li Bilocca spiss kienet tiġi ma' Brendan Patch ifittxu lil Kurt fil-ħanut tiegħu. Żied li sansitra darba fost oħrajn kellu jaħbi lil Grech fil-ħanut tiegħu sabiex jipproteġih minn Patch u Bilocca. Taħt ġurament u eżenti mis-sigriet professjonali, l-avukat Vincent Gallia qal li Kurt Grech kien tkellem miegħu dwar inkwieti li kellu fuq ibnu għaliex kien qed ikun fil-preżenza ta' Brendan Patch. Żied li Grech kien qallu wkoll li jagħmel rapport mal-Aġenzija Appoġġ dwar ibnu minħabba li bdiet tiffrekwenta lil Brendan Patch illi dak iż-żmien kien tressa l-qorti wara li allegatament ta' daqqiet ta' sikkina lil kuġinuh f'Witilajn. Minn barra dan, Patch kien qed jiffaċċja wkoll akkużi fil-qorti dwar sewqan perikolus u kaġun hekk xi persuni kienu ġew feruti gravi.